Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura l-ewwel riserve bar tax-xorta tiegħu f'pajjiżna u anke boutique hotel fil-qalba tal-Belt Kapitali. Il-kumpanija internazzjonali Starbucks reġgħet għażlet mill-ġdid lil Malta biex tespandi s-servizzi tagħha permezz ta' dan ir-riserve bar li se joħloq 20 impjieg ġdid. Dan il-bar jagħmel parti mill-lukanda Melior ta' 18-il kamra u sar b'investiment ta' €2 miljun. Dan ir-riserve bar se joffri opportunità lil klijenti biex jesperjenzaw kwalità għolja u unika ta' kafè minn diversi pajjiżi fid-dinja permezz ta' teknoloġija u ta' makkinarju tal-ogħla livell. Waqt l-inawgurazzjoni il-Prim Ministru Robert Abela qal li fl-aħħar sentej il-Gvern ta' il-fiduċja u lajnuna s-settur għax nafu kemm l-investituri kienu se jużaw dik lajnuna mhux biss biex jgħixu iżda biex jinvestu aktar. Dr. Abela saħaq fuq tmexxija reżiljenti tal-Grupp DB fejn qal kif komplow ikabbru u jimpjegaw aktar nies. Il-Prim Ministru qal kif din l-inawgurazzjoni spikkaw il-ħila tal-investitur Malti u l-aspett internazzjonali biex bekk jissaħħaħ il-prodott Malti. Dr. Abela temm jgħid kif pajjiżna qed ikompli fit-triq tal-irkupru grazzi għal negozji li qed jinvestu. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal kif din l-inawgurazzjoni hija ċelebrazzjoni ta' ħajja ta' investiment u ta' opportunitajiet. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tad-DB Robert De Bono saħaq li l-fiduċja tiegħu li l-grupp ikompli jinvesti f'dan il-pajjiż hija qawwija iżjed minn qatt qabel. Sostna kif fil-pandemija il-grupp baqa' jiftaħ ristoranti ta' kwalità u l-ebda ħaddiem ma tilef xogħlu. Gburin ukoll bil-fatt li xorta anke fi żmien il-pandemija bqajna għaddejn investejna fit-turiżmu u ħankomplu ninvestu. Ġifieri dis-sena għandna pjan li niftħu 10 Starbucks oħra u ħaniftu 3 restaurants ukoll fl-istess sena.